Il-banek għandhom joffru prodotti iktar innovattivi lill-klijenti, speċjalment dawk ok marbuta man-negozju u anke fil-qasam tal-esportazzjoni. Waqt żjara li għamel il-ġimgħa fil-ħodu fil-Head Office tal-Benef Bank fil-gżira, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar id-deċiżjoni li ħadet l-Aġenzija ta' Kreditu Standard Poor's li żżomm il credit rating ta' Malta brata stabli. Il-Prim Ministru li l-Aġenzija kella rimarki pozittivi fuq il-qada finanzjarja ta' pajjiżna u sosna l Standard Post kelmet fuq ir-rida tal-gvern ġdid li wetta ir reformi meħtieġa. Fil-ħames snin il benef il li opera f'pajjiżna fetaħ kollox għaxar ferat. Il-bank għandu aktar minn 30.000 klient. il chairman tal benef Bank Michael Frendo għal li dan il-bank huwa interessat biex jien kumpaniji Maltin fl-esportazzjoni u fil-netwerk internazzjonali madwar id-dinja.